L-lum ninsabu l-palazz tal-Verdala, bħalissa u n-nies għaddejjin u ovvjament ħafna trafik għax skontaru l-mixin tajjeba u ma trafik ma jeżistix. Din il-ħaġa li l-affarijiet nitħallew li jiġu studjati et-time li xi darba forsi jiġu xi darba jasal hija mota biex tittardja li tagħmel xi ħaġa. Bħalissa hekk hawn in-nies iġġamjati kullum kien għaliex infetaħ il-Verdala għan-nies. Jiġifieri tiftaħ post u ma taħsibx biex tiħuħsib it-traffik. Bħalissa hemm karozzi ġġamjati ġo xulxin u n-nies deħlejn u jippruvaw ħirġin ġo xulxin. Da huwa l-mod l-istil kif jimexxu it-traffik hawn Malta l-ajbiri. L-istess ħaġa bħal ma ġara fil-parking tal-università. L-istudenti taqbad tutollilhom il-parking mill-lum għal-għada, issa tista' tgħid għaliex biex laqas il-karozzi sabaq u dalha, però mbagħad ma tihomx alternattiva. L'għandek alternativa tal-linja li tista tafda, l'għandek bike lanes, ma għandek xejn. U dan huwa il-mod tal-management by crisis tipiku ta' dan il-gvernu tipiku anka tal-mod kif qed jagħmel il-pjanijiet tiegħu il-Ministru Għarof Farrugia. Nisperaw li ma nibqgħux sejrin hekk għaliex il-futur huwa futur pjuttost congested bin-nies ġo xulxin. U xi ngħidu għat-tfal tagħna, x'se jagħmlu t-tfal tagħna l-quddiem meta jaslu biex forsi jisibu xogħol jekk isibu jew inkella jkollhom jitilqu minn Malta għala li xi tħossu li Malta mhix iktar postom m'hawnx post għalihom, m'hawnx fil la jistgħu jixxu dar, la jistgħu jsibu xogħol b'garanzija li jibqgħu dak ix-xogħol għax in-nies ġieli jsibu x-xogħol mod wara ftit jgħidulhom ħanna neħħik ta' għax ix-xogħol tiegħek jista' jagħmlu barrani b'paga inqas. U hekk in-nies jibdew il-Maltin jibdew jitilfu x-xogħol filwaqt li l-barranin jieħdu over. Xejn kontra l-barranin però li tiskjavizza lin-nies għad-detriment tal-ħaddim Malti, it's not on. Ejja nieħdu ħsieb il-ħaddiema Maltin, ejja nieħdu ħsieb iż-żagħżagħ tagħna, ejja nofrulhom futur. Il-futur mhux billi tihom laptop għal fil-year 7 din hija daħ fil-wiċċ. Kif tgħidilhom li ħadd tihom laptop il-tal-year 7? Ministru taf kemm qelu fehm ta' studenti u aħna l-għalliema għadna nistennew il-laptop ilna sentej u għad hemm min għadu ma ningħatax il-laptop wara sentej u għad tiġi tgħidilna tipprova tbellana ross bil-labra li ħadd tagħti laptop lil tal-year 7 jew m'għandekx idea kemm hemm studenti tal-year 7 jew ħadd taqbad xi erba' min-nies xi żewġ klassi tuttihom laptop biex talaqħal in-nies. Dik hija l-mod kif timxu. Ejjew inkunu onesti mal-poplu tagħna u ħadd mhux jitkellem fuq l-ECB, European Bank, li għolliet il-rati tal-interessi u daw se jirriflettu aktarx fuq il-rati tal-interessi tal-home loans tagħna. Ħadd meta jitkellem fuq għadi xi ħaġa kera x'inkellem nkunu negattivi, però l-home loans hawn naħseb jiena ħafna għandhom, però min qed jitkellem fuqhom, ħadd mhux qed jitkellem fuqhom, kulħadd noqogħdin rroxxu l-bżar, rroxxu l-flus, jisna ma għandna l-flus eterni, ma jispiċċaw qatt, però fil-fatt biex irroxxu qed niddejnu. Billi tiddejjen il-pajjiż dak ħajħallsu ħulidna u ħulid ulidna. Id-dejn qed jisplodi l-fuq bil-biljuni u aħna għal dejjin qisu xejn mhux xejn fejn ħadd ieħor jitqgħod attent qed jħossib il-flus tiegħu bil-galbu, aħna qed niddejnu qed ngħaddu nillapazzaw bil-flus qisha l-ħajja għaddejjin qisu m'hemm xejn. Dak mhux l-istil ta' tmexxija bil-galbu. Stil ta' tmexxija bil-galbu tittieħu ħsieb kull solt li hemm mit-taxxi tagħna. Ma nistgħux noqogħdu ta' fuq dejjem jieklu u ta' taħt u mbagħad nagħtuhom ftit noqgħux il-kola u mbagħad l-ekstra tal-kola x'fqar wisqa u Malta u 80,000 fqir li l-kola mhix biżejjed għalihom. U dan mhux tal-liek talli jridu ntuhom ekstra. Tajjeb li we cushion these people, però intom mbagħad dan nies ħaħalluhom dejjem jgħixu minn fuq l-għajnuniet tal-gvern jew inkella se nagħtuhom l-istrumenti l-għodda l-edukazzjoni biex daw ma jibqgħux iktar jiddependu fuq l-għajnuniet tal-gvern. Dik hija d-domanda li għandi jiena għax daw 80,000 jekk nibqgħu dejjem intuhom l-għajnuniet u mantuhomx l-istrumenti biex joħorġu mill-faqar tagħhom, s-sena dieħla ħajkunu 100,000 u ta' wara ħajkunu iktar. Fejnhom daw l-istrumenti? Rridu l-kulħadd jiddependi fuq l-għajnuniet tal-gvern ħalli jkollna kontroll fuqhom għax din hi xejn li f'kontroll. Ejja ngħinu lill-pensjonanti, ejja ngħinu lid-debboli ħalli jkellna kontroll fuqhom u in a way ikellna sistema ta' voti, numru ta' voti garantiti. Għax dik dak kull mai niggarantixxu l-voti u niggarantixxu lill-pensjonanti li
l-istudju juru li huma l-iktar li se jmorru jivvutaw garantiti ġewwa u l-batuti li disgrazzjatament ħafna minnhom huma ta' tendenza laburista jkunu iktar jibqgħu jiddependu fuqna nqogħdu ngħidu grazzi Ministru, Proset Ministru talli jagħtina l-frak. U ta' dan il-frak aħna ma nistgħux ngħixu bih. Aħna għandna bżonn għajnuniet seri għajnuniet kif suppost. Nisperaw li intom li qed tarawni u li tisimgħuni qed tifhmu l-messaġġ tiegħi ejja nagħmlu l-istorja, l-istorja tagħmilha billi tqum u f'Mejju ta' 2024 mhux toqgħod id-dar għax tgħid li ma temmen f'ħadd imma ejja nbidlu l-istorja, ejja nagħmlu l-istorja u nivvutaw għat-tielet partit. Tivvutaw lili Sandra Gawċi għall-MEP. Grazzi.